La fuq iż-żewġ naħat, sidinna l-barra zaqna soda u ħanaqalaw il-patata mal-art u ntellaw għal fuq kemm nistgħu. Naraw illi bonqna nkunu qed inżommu qisu ballun tat-tennis taħt il-geddum għal fuq l-ogħla parti ta' sidirna. Inżommu saqajna mal-art u nitilgħu il fuq. Meta nidraw dan il-moviment u minn minnkom m'għandux uġieħ jew inkella skumdita fil-ħibs, jista' anke jikkunsidra jagħmel pereżempju xi weights, jien naf xi żewġ tiflixken tal-ilma jew xi dumbbell fuq il-ħibs. Tajjeb, però l-importanti li nagħmlu l-moviment tajjeb. Proset, ħanitilgħu kemm nistgħu sakemm inkunu komdi u ninżlu bil-mod. Taf x'tista' tipprova Melanie ddaħħal daqsxejn iktar saqajk lura jekk jogħġbok għandha tik daqsxejn iktar range. Araw li jonkom huwa komdu. Tajjeb, importanti jekk tħossu l-uġieħ illi nifqu. Bravi, 5 seconds. In 3, 2, 1, proset tassew. Ħanibqgħu bejt minnhom fuq it-tarġa, tajjeb, ħanamlu siq fuq siq iħarsu l-qudiem, sidirna l-barra zaqna soda, issa oqna importanti li jkun komdu wkoll. Daw jgħidulhom side bridges. Għandek tħoss il-ħibs u l-ġemb ta' darek jaħdem. Min jixtieq jista' anke jtella' id il-fuq. Proset tassew. Araw li oqna jkun komdu, inżommu l-patata żoda. Nieħdu n-nifsijiet xkwa min jgħid li nżomm in-nifs, le. Dejjem in-nifs għaddej anzi. U nistgħu morru naħa l-oħra ta' ħanbidlu bil-mod lit. Proset tassew. Dejjem naraw li darna huwa dritt kif qed ninnutaw hawnhekk. Iż-żewġ preżentaturi Maltin tagħna qegħdin dritti. Naraw li kemm jista' jkun anke il-ħibs ikunu dritti. 3 sekondi kollox. 3, 2, 1, all right. Ħaninżlu bil-mod. Ħanaqbdu idealment żewġ weights, ħanitilgħu fuq it-tarġa, ħanqogħdu srirna barra zaqna l-ġewwa u ninżlu bil-mod waqt li jkollna l-weights literalment iħokku mal-koxxa. Sakemm inħossuna komdi, normalment għal maġġoranza huwa nofs triq bejn l-irkoppa u l-azza. Nifqu x'imkien hawn u nerġgħu nitilgħu. Dejjem darna dritt, sidirna l-barra u dejjem nieħdu n-nifsijiet tal-imod li nkunu komdi. Bravi. All right. Nfakkarkom min iħoss il-moviment faċli ħafna jista' jikkunsidra jżid il-weights, min iħossu iktar tqil jista' jagħmilhom mingħajr weights, jekk inħossu xi uġieħ importanti li nifqu nagħmlu dak il-moviment. Tajjeb. Proset. Dejjem inżommu spallejna lura. Nimmaġinaw illi qisu għandna ġib l-eżempju tal-ballun tat-tennis. Mela għandna ballun tat-tennis għal taħt il-geddum għal fuq sidirna. U rridu nimmaġinaw ukoll li għandna ballun tat-tennis x'imkien hawn fin-nofs bejn ix-shoulder blades tagħna u qed nasruh dak il-ballun tat-tennis ħalli qisu spallejna dejjem inħossuhom hekk fosthom lura. Bravi tassew. 5 seconds. In 3, 2, 1, eccellenti, ħaninżlu bil-mod. ħamlu daqsxejn ta' combination, ħanamlu pasta ġgant il-qudiem u nerġgħu nġibu saqajna f'posta bl-istess sieq mela tal-lemin ħanibqa' waħla. Ħammorru lura, għandna minuta kollox. Mela ħanamlu 30 sekonda fuq kull naħa. Tlaqna mela pasta ġgant il-qudiem, nerġgħu niġu ħdejja. Għaliex? Ma tħobbokx, ma ġara xejn. L-importanti tara r-riżultat vera. She can hate me. Iwa, ma bat għandilkom change. Prosit. Din idu pasta ġgant il-qoddim, pasta ġgant l-ura. Ħanżommu il-kor sot, dan huwa exercise tajjeb ħafna għal ħafna raġunijiet, fosthom għal hips illi huwa l-main target. Illum ħanbidlu s-siq jekk mela bis-siq l-oħra pasta ġgant il-qoddim u pasta ġgant l-ura. Bravi. Dejjem iċ-ċest il-barra, spallejna lura. Kif qed innutaw, qed nagħmlu ħafna exercises jgħidulhom compound, ġifieri li jużaw ħafna muscles żaqqa għax hekk ikollna ftit tal-ħin l-aktar idu naraw illi niffukaw fuq l-akbar muscles li għandna. 5 sekondi kollox. In 3, 2, 1. Grazzi Melanie, grazzi Andriana, grazzi li kontu magħna.